L-anzjani se jkunu jistgħu igawdu minn korsijiet speċjali fit-teknoloġija informatika sabiex jiġu indirizzati l-effetti tas-solitudni mill-pandemija. Dan tħabbar minn Ministru għall-Anzjanità Attiva Michael Farrugia f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Gvern għan-nies. Il-Ministru Farrugia spjega kif dan il-proġett se jservi biex jeduka l-anzjani filwaqt li jnaqqas ir-riskju ta' mart mentali kkawżat mis-solitudni. Li se jkunu qed jagħtu taħriġ fit-teknoloġija tal-informatika fuq informazzjoni ta' kif jużaw it-tablet, il-mobile, laptops u magħhom mbagħad se nkunu qed naċċessaw għal persuni anzjani għal apps li jħarsu lejn is-solitudni, lejn il-well-being tal-anzjani għax aħna jinteressana min-nies. Huwa ħeġġeġ lill-anzjani sabiex jieħdu sehem f'dan il-programm edukattiv. Waqt l-istess konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru ħabbar li miexi ġmielu x-xogħol sabiex id-djar tal-anzjani flimkien mad-day centers ikollhom aċċess għal Wi-Fi f'kull rokna. Huwa stqarr li proġetti bħal dawn huma essenzjali għall-inklusività tal-anzjani u jgħinu biex l-anzjani tagħna dejjem jibqgħu attivi.